Fl-aħħar sigħat instabu 38 każ ġdid ta' COVID-19 fejn tħabbar ukoll li fiequ 43 persuna bekk in-numru ta' każijiet attivi fil-komunità niżel għal 740 minn 28 każ ta' COVID-19 li hemm fl-Isptar Mater Dei bħalissa 2 minnhom jinsabu fl-ITU. Fortunatament fl-aħħar 24 siegħa ma mitħadd kaġun ta' dan il-virus bin-numru ta' vittmi baqa' dak ta' 446. Intant kif il-Ministru tas-Saħħa ħad deċiżjoni li ftit li xejn jibqa' joħroġ dettalji dwar is-sitwazzjoni tal-COVID-19 f'pajjiżna, il-pubbliku ma ċandu informazzjoni dwar kemm swab test kienu amministrati fl-aħħar sigħat u lanqas numri totali ta' każi ġodda u każi ta' fejqan sa mill-bidu tal-pandemija. Ittieħdet ukoll id-deċiżjoni simili dwar id-dosi tal-vaċċin u numri ta' persuni imlaqma b'mod sħiħ kif issa nafu biss li t-total ta' dosi li nataw sa mill-ewwel tilqima u l-ammont ta' boosters li nataw fl-aħħar sigħat li minnhom ingħataw ftit aktar minn 1000.